Ftehim bejn l-EMCAST u l-Awtorità Maltija tal-Logħob se jwassal twaqqif tal-European Gaming Institute of Malta, istitut fih dan l-EMCAST li se jibda billi joffri żewġ korsijiet f'livell ta' Masters. Il-korsijiet li se jibdew f'Jannar li ġej huma mmirati li jwieġbu għan nuqqas kbir ta' ħaddiema Maltin fil-qasam tal-iGaming. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri għalli qed tinstema' l-karba tal-operaturi tas-settur li ilhom snin jappellaw għal iktar ħaddiema Maltini kwalifikati. Nisimgħu ħafna kemm l-industrija tal-gaming tħaddem numru sostanzjali ta' nies, però tħaddem numru sostanzjali ta' barranin. Ma fiha xejn ħażin minn dik, però nafu wkoll li din l-industrija tħallas pagi tajbin lil ħaddiema tagħha. U allura kemm ikun nisbaħ għalina li mbagħad naraw Maltin jaħdmu f'din l-industrija. Huwa fakkar kif l-industrija tal-gaming tikkontribwixxi 12% tal-prodott domestiku gross ta' pajjiżna b'total ta' madwar 560 miljun euro biex issa l-iGaming sar it-tielet l-ikbar pilastru ekonomiku ta' Malta. Il-kap eżekuttiv tal-MGA Joseph Kuxkieri għalli permezz ta' din l-inizjattiva is-sistema edukattiva ta' pajjiżna se tkun qed timxi iktar mar-realtajiet preżenti. Ħassejna allura li tisir xi ħaġa strutturata xi ħaġa iktar fuq livell strateġiku biex aħna nżidu iktar l-opportunitajiet għal-żgħażagħ Maltin li jidħlu fl-industrija tal-gaming u jitħarġu f'dak is-settur. Se jkollhom background ġej mill-marketing jew background mill-IT jew backgrounds oħrajn, però Ligi issa ħad toffri korsijiet li huma tailor-made tal-industrija u bbażati fuq il-bżonnijiet tal-industrija. Il-President tal-Bord tal-Gvernaturi tal-EMCAST Silvio De Bono għalli waħda mill-isfidi ewlenin tal-EMCAST hija li tipprovdi lill-istudenti taħriġ validu għad-dinja tax-xogħol. Il-courses li iwasslu għal-livell ta' Masters huma preparati li jibdew f'Jannar li ġej. Fil-fatt hemm żewġ courses wieħed huwa in Gaming Technology u l-ieħor huwa in Gaming Data and Analytics. Studenti li jkunu għandhom il-livell 6 jistgħu japplikaw, ġifieri jkollhom baċċellerat ikunu jistgħu japplikaw għal dal-programmi. Huwa qal li minkejja li wieħed irid ikollu minimu ta' baċċellerat biex japplika se jiġu kkunsidrati persuni li għandhom xi ħiliet speċjali jew li ilhom jaħdmu fis-settur għal diversi snin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo appella biex it-tagħlim f'dawn il-korsijiet ma jkunx ibbażat biss fuq teorija tal-klassi iżda anke fuq esperjenza ta' xogħol.